Iċ-ċentri tas-saħħa ta' Birkirkara u ta' Ħalqormi se jkun qed isirilhom proġett ta' rinnovar u mmodernizzar. Dan l-investiment huwa parti mill-ħidma li qed jagħmel il-Gvern fatt ta' ċentri u bereġġ tas-saħħa madwar Malta sabiex il-klijenti jinqdew bl-aħjar mod bl-ogħla kwalità tas-servizzi tas-saħħa fl-aħjar ambjent possibbli. Il-kap eżekuttiv tal-kura tas-saħħa primarja Rosen Camilleri spjegat li mhux il-ġebla biss se tkun qed tinbidel għaliex fuq ġewwa se jsiru proġetti massiċċi li ilhom mistennija diversi snin li se jibdlu dak li hemm bħalissa fl-istess waqt li jagħtu lok għal servizzi ġodda. Dan huwa dejjem biex il-klijent ikun jista' jiġi moqdi dejjem bl-ogħla servizz tal-aħħar standards tas-servizzi u fl-aħjar ambjent possibbli, ikunu f'ambjent komdu, kulħadd ikun kemm il-klijenti u kemm l-istaff tal-primary care ikunu qed jaħdmu u l-istaff qed jaħdem u l-klijenti jinqdew fl-aħjar ambjent komdu u tal-aqwa kwalità. Minħabba din il-manutenzjoni iċ-ċentru tas-saħħa ta' Birkirkara se jagħlaq il-bibien tiegħu biex ikun jista' jingħata bidu għal proġett ta' rinnovar. Propju mill-ġimgħa d-dieħla residenti ta' Birkirkara u tal-lokalitajiet tal-madwar li bħalissa jinqdew miċ-ċentru tas-saħħa ta' Birkirkara se jkunu jistgħu jinqdew miċ-ċentru tas-saħħa tal-Furjana jew tal-Gżira. Fost is-servizzi li se jingħataw hemm is-servizz tat-tabib u s-servizz tal-infermiera. Klijenti u pazjenti li għandhom diġà appuntament qed jiġu kuntattjati min-naħa tat-Telemedicine Client Support Center tal-Primary Healthcare biex jgħidulhom fejn issa se jkun l-appuntament tagħhom. Ħafna mill-appuntamenti se jimxu għal Florjana. Hemm oħrajn ukoll li se jimxu għal Gżira. Se jibqa' fiċ-ċentru fil-Kunsill Lokali għax ta' min jgħid li ċ-ċentru tas-saħħa ta' Birkirkara jinsab ġol Kunsill Lokali. Il-bleeding, il-proċess li nidulu il-bleeding li jsir fil-għodu se jibqa' fil-Kunsill Lokali. Intant iċ-ċentru tas-saħħa ta' Ħalqormi mhux se jkun qiegħed jagħlaq il-bibien tiegħu waqt ix-xogħlijiet. Iż-żewġ proġetti mistennija jkunu lesti sal-ewwel kwart tas-sena d-dieħla.